Tizzjat wara li kien żvelat fil-ġurnal Orizzont kif l-Ene Malta kienet ikkummissjonat studju b'nefqa ta' kważi 400,000 euro biex il-power station ta' Dillimara taqleb għal gass, One News staqsel il-Ministru Tonio Fenech jekk dan huwiex eżempju ċar ta' tmexxija ħażina. Iżda Tonio Fenech ma weġibx. Dwar il-kwistjoni tal-power station. Qed nistiednek tmur tara l-power station. Ħafna darbi n-nies jgħidulna mela di ma taħdimx, mhux qed tużawha l-power station x'meta jmorru jħarsu minn Marsa Xlok leha, jindunaw li l-power station il-ġdida laqqas partiċella ta' duħħan ma tagħmel. Laqqas ħoss ma tagħmel, ara qed jaħsbu li mhux qed taħdem. Il-power station tal-BWSC qabel bdiet topera ġarbet ħsaret estensivi fejn il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien qal li l-ispejjeż kollha kien se jagħmel tepa għalihom il-kuntrattur. Issa li l-Gvern qed jgħid li l-ħsarat issewwew u l-power station għaddiet għand l-Ene Malta, One News staqsal lil Tonio Fenech kemm kienu l-penali, imma Tonio Fenech ma kienx kapaċi jagħti ċifra. Il-penali kienu kull ġimgħa, insejt l-ammont miljun u xi ħaġa kull ġimgħa, imma kienu kull ġimgħa.